L-Assoċjazzjoni Maltija t-titjib tal-modelli tal-ajruplani tinsab għaddejja b'esibizzjoni għal nies ta' kull età b'esperjenza mill-isbaħ fid-dinja tal-avjazzjoni. Din esibizzjoni ftaqadet turi modelli realistiċi ta' ajruplani, wirijiet ta' titjir akrobatiku u anke esibizzjonijiet statiċi ta' modelli tal-ajruplani magħmulin b'idejn. Il-viżitaturi se jkollhom ċans jaraw b'għajnejhom dan il-passatemp tant sabiħ li ilu għaddej għal snin twal. Wieħed ser ikun jista' jiltaqa' wkoll mal-persuni li jtajru dawn il-modelli. Mal-mikrofonu ta' One News tkellem Joseph Gatt, il-President ta' din l-assoċjazzjoni. L-assoċjazzjoni tagħna ilha wieqfa 75 sena. Hawnhekk ta' qal stabilita. Ftit kienet l-RAF meta konna kienet saret l-assoċjazzjoni. U minn dak il-qoddim bajna mixjin daw ħafna minnhom nibnuhom aħna l-ajruplani. U dal-affarijiet naqsmu l-interess tagħna fil-delizzju tal-ajruplani. Hemm biċċiet minnhom ma' scale li jkunu replika bħal l-ajruplani ta' vera. U biċċiet minnhom huma sportivi. U għandna wkoll tip ta' helicopters ukoll. Din l-esibizzjoni għandha għaddejja sa 2 ta' Novembru u qed jieħdu sehem 35 dilettanti.